Iċ-Chief Operations Officer tat-Toli Products Mark Spiteri qal li l-kumpanija frankat €400,000 permezz tar-roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma għan-negozji li daħal fis-seħħ f'Marzu. Għal dan waqt il-konsultazzjoni pubblika Gvern li jisma' tal-ħamis. Grazzi għal roħs tal-konti tad-dawl u tal-ilma, il-fabbrika ħad tiffranka bejn wieħed u ieħor xi €400,000 fis-sena. Il-Ministru għas-Saħħa u l-Enerġija Konrad Mizzi fakkar kif it-traħis fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma kien parti mill-viżjoni tal-Gvern sabiex l-ekonomija tal-pajjiż tirpilja. Qal ukoll li s-sena d-dieħla il-power stations se jkunu qed jaħdmu bil-gass u bekk ikollna arja aktar nadifa. Fil-ġimgħat li ġejjin se tkun qed nieżla l-ewwel ċumnija, se tkun sodisfazzjon kbir għalina li nislu ċumnija u issa id-diskors li qed ikollna mal-Kunsill tal-Marsa u n-nies tal-viċin mhuwiex dwar meta se tingħalaq il-Marsa, imma kif il-Marsa Power Station huwa sit brillanti u bellezza fuq il-Grand Harbour Area jista' jiġi użat aħjar għal skopijiet tal-lokal, tan-nies tal-lokal, għal skopijiet kummerċjali. Fost l-interventi kien hemm dak tas-Sindku ta' Marsa Xlokk. Il-Ministru Mizzi ħabbar proġett b'investiment ta' €7 miljun għar-riġenerazzjoni ta' din il-lokalità. Se ninvestu ma' €7 miljun ġewwa Marsa Xlokk biex nirranġaw dan il-lokal biex tassew ikun hemm kumpens ambjentali u n-nies jieħdu dak li ħaqhom. Mhux biss kumpens ambjentali bilna qilbu mill-fuel oil għal gas, imma permezz li jkollok embellishment ferm aħjar u faċilitat aħjar. Il-Ministru għall-Enerġija fakkar kif il-kumpanija Enemed qed jirnexxielha tistabbilizza il-prezz tal-petrol u d-diesel, prezz li qiegħed 13 ċenteżmu orħos mill-medja Ewropea.